L-imsieħba soċjali reagġixxew b'mod pożittiv għall-aħbar li l-prezzijiet tal-fuel se jkunu stabbli sal-aħħar tas-sena. Il-prezz tal-gass se jkun stabbli għal 5 xhur u fi kliem laqdiet li jirrappreżentaw lill-ħaddiema dan joffri serħan il-moħħ. L-istabilità ġiet ukoll wara r-roħs fil-prezzijiet. William Portelli f'isem is-CM tiegħu esprima t-tama tiegħu li l-effett ta' dawn id-deċiżjonijiet jinħass aktar ma jgħaddi żmien. Mod kif nistgħu nibdew nieħdu l-gwida ħalli nkunu nafu l-prezzijiet, naħseb huwa mod kif tfittex l-istabilità. Jalla aktar ma jgħaddi żmien aktar ovvjament l-effett tagħhom jibda jidher għax ovvjament ifisser li ikollna aktar flus fil-but. Paul Patch, president tal-MUMN, għall il-prezzijiet stabbli tal-fuel sal-aħħar tas-sena jippermettu lill-familji jikkalkulaw l-ispejjeż tagħhom tul is-sena. Il-familji tagħna u l-pensjonanti żidiet li dak li jgħidulhom minn barra l-budget ma jkunx ippjanati mhumiex tajbin għal ħadd. Fis-sitwazzjoni din fiha l-iktar l-iktar dawk li qed jiġu l-paga minima dawn huma skossi li sfortament jitfgħu l-familji fil-faqar. Ġifri l-fatt li jemm illum tħabbru ċertu prezzijiet sa Diċembru u ċertu stabilità u serħan tal-moħħ pjuttost ruħ sostanzjali, allura dak huwa saġa sudisfaċenti għall-aħħar li fejn il-familji tagħni m'għandhomx jaqalgħu daqqiet għall-arrieda ngħidulhom jien ta' barra l-baġit. L-istabilità fil-prezzijiet ser tkun tajnuna kbira wkoll għan-negozji saħu l-unions għaliex issa huwa possibbli li dawn ikollhom idea ċara kemm jallokaw flus għall-ispejjeż ta' fuel. Iċ-ċertezza tfisser li n-negozji jkunu f'pożizzjoni li jippjanaw aħjar. Tkellem dwar dan is-Segretarju Ġenerali tal-Union ħaddiema Maqudin Joseph Vella. Xaħġa bħallik, ġib ftit zjat ippjanar fej jidħol minnaħa tal-businesses, ġifieri l-kost minnaħa tal-businesses, meta inti jkollok xi ħaġa fixed price, tkun tista' tippjana iżjed. Ġifieri din hija xi ħaġa pożittiva u għandha tħalli effett pożittiv ukoll fl-ekonomija. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb qal li din id-deċiżjoni mistennija tħalli wkoll impatt pożittiv fuq l-ekonomija. Il-poplu, speċjalment il-ħaddiema u l-pensjonanti, jafu li mhux biss naqas il-prezz tal-fjur, allura ħibqalhom iktar flus fil-but, allura ħejhom fuq iktar fl-ekonomija u l-ekonomija iddur aħjar, imma wkoll għandhom rashom mistrieħa li sa Diċembru li ġej dawn mhux se. Tajjeb illi messaġġ pożittiv jgħin biex anke n-nies stess u l-konsumatur ikun pożittiv fih nifsu u jkollu l-konfidenza allura joħroġ jixtri u jonfoq.